Libjan ta' 38 sena kien ikkundannat 3 snin ħabs wara li nstab ħati li seraq handbag ta' kantanta f'Paċeville. Munir Mohammed Ali Gammudi kien ġie mixli b'dan il-każ illi seħħ fit-18 ta' frar ta' sena ilu. Dakinhar f'Paċeville mal-kantanta Michela Attard kien hemm ukoll il-ħabiba tagħha Monika Aġus. Il-każ kien ħoloq furur fuq il-midja soċjali b'Michela Attard tikteb illi l-Libjan kien prova joqtolha. Għalkemm il-Libjan kien akkużat illi prova jagħti bil-mus lill-kantanta, il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek għamlita ċara illi għandha dubji kemm dan kien minnu anke għal fatt li vittma ta' aggressjoni b'mus m'għaddux 3 sigħat tixrob fil-post fejn inqabad l-aggressur tagħha. Fil-fatt il-qorti m'hemmnitx li tfajliet li Munir Mohammed kien ta' daqqiet bil-mus fl-istonku ta' waħda minnhom u li din ma ġrala xejn għax kellha l-kowt. L-Avukat Ġenerali wkoll kien ta' din il-fema tant illi tneħħiet l-akkuża ta' attentat taqtil. Il-qorti qiset iżda li Munir Mohammed huwa riċediv fejn diġà nstab ħati ta' żewġ reati oħra. Fir-rigward tas-saħħa mentali tiegħu il-qorti qalet li għandu bżonn intervent immedjat għaliex huwa ta' teddida għas-soċjetà u għalih innifsu. Minn barra li batet lil Munir Mohammed 3 snin ħabs, il-qorti ordnat ukoll il-ħruġ ta' ordni ta' trażżin fil-konfront ta' żewġ tfajliet kif ukoll li jiġi marra fil-Kummissarju għas-Saħħa Mentali. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-ispetturi Matthew Spanjol u Nikolaj Sant.